Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil irid li l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija jieħdu passi fuq allegazzjonijiet li dwarhom il-Pulizija diġà qalet li ma sabitx provi ta' azzjoni kriminali. Il-ħadd filgħodu Busuttil irrepeta allegazzjonijiet li deru fuq The Malta Independent dwar ħruġ ta' viżas mediċi. Għana jillek xem ħażin, li hemm ħażin huwa illi l-awtoritajiet li suppost jieħdu passi ma ħadux passi. U jgħad nirreferi b'mod partikolari għal-Kummissarju tal-Pulizija ma anki għall-Avukat Ġenerali. Busuttil talab ukoll li jekk il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali ma jagħmlux kif jgħidu mela għandhom jirriżenjaw. U jekk intkom m'għandkomx is-saħħa, m'għandkomx ir-rieda, jekk intkom m'intkomx kapaċi teħdu passi, allura warbu. Dan l-appell qed nagħmlu kemm lill-Kummissarju tal-Pulizija li jiena ma nafux personalment għax għadu kif inħatar dan l-aħħar, imma qed nagħmlu wkoll lill-Avukat Ġenerali. Għal-klim Simon Busuttil irreaġixxa l-Partit Laburista li qal li Simon Busuttil huwa giddieb meta għal darb'oħra għax m'għandux argumenti x'jagħmel għażel li jistrieħ fuq gidba disprata, invenzjoni li ġiet miċħuda bil-provi. Il-Partit Laburista qal li Simon Busuttil qed jesaġera b'dan il-mod biex ikompli jiddefendi lil Michael Fenekadami u l-viċi kap tiegħu Beppe Fenekadami. Il-kap nazzjonalista qed jippersisti li jkun il-prosekutur li mħallef u l-ġurija fl-istess ħin sforz id-disprament li għandu biex jipprova jsalva ġildu man-nies fil-partit tiegħu li lanqas qed jemnuh. Simon Busuttil temm jgħid il-Partit Laburista huwa politiku tal-passat, a broken leader playing a broken record.